Żball minn lecturer fl-Università ta' Malta wassal biex grupp ta' studenti tal-ewwel sena fil-kors tal-liġi irċevew riżultati ħżiena. Sitwazzjoni li madankollu ġiet irranġata bl-istudenti jiġu infurmati li r-riżultati kienu skorretti. Fil-fatt, il-grupp ta' 22 student li fis-sajf irrepetew l-eżami tal-liġi kriminali baqgħu mistaġbin meta fl-aħħar jiem ġew ippubblikati r-riżultati u skoprew li kull min għamel ir-risit ta' dan l-eżami m'għaddiex minnu. Il-fatt li l-ebda student mill-grupp m'għadda mir-risit tal-eżami tal-liġi kriminali għajjem suspetti tant li bejniethom l-istudenti ddeċidew li jitolbu l-issir laqa mad-dekan tal-Fakultà tal-Liġi u l-kap tad-Dipartiment tal-Liġi Kriminali. Waqt il-laqa li saret it-tlieta filgħodu, l-istudenti ġew marfa li kien sar żball min-naħa tal-lecturer meta dan kien qed idaħħal u jikkalkola l-marki tal-eżami fuq il-kompjuter. Żball li wassal biex il-kalkoli ħżien wrew li kull student li jagħmel dan l-eżami ġab anqas minn 30 marka. Student fl-ewwel sena tal-kors tal-liġi u li mill-bidu ta' Ottubru se javvanza t-tieni sena tkellem ma' dan l-istazzjon biex jirrakkonta x'ġara. We had risits. And after a while, we got the results, and we were shocked because majority of us failed them with the score around 21, 22, 23. And on the way there, I saw several of my colleagues also very concerned, and then we decided just to go into the office and talk about the issue and ask why all of a sudden such a low mark. And after that, the faculty of law officer told us that she was shocked herself about such a large quantity of low marks. And today at 9:30, after the meeting, we were told that we actually all passed and that there was an error in the actual in the Excel program. Somebody did not put the right numbers in. Minkejja li l-kwistjoni issa hija solvuta u l-istudenti kollha bir-riżultati tajbin saru jafu li għaddew mill-eżami, xorta issa jibqa' dubju fost l-istudenti dwar mhux biss ir-riżultati ta' qabel, iżda anke r-riżultati li jridu jiġu ppubblikati l qudiem. It raised a lot of questions about the actual marking system now because of the small error like this that affected so many people of us. Intant il-European Law Students Association, ELSA Malta, fis-stqarrija appellaw biex tiżdied id-diligenza fil-mod ta' kif jiġu proċessati r-riżultati tal-eżamijiet. Għaliex żball bħal dan jista' jinkwieta lill-istudenti li dejjem għandu jkollhom moħħhom mistrieħ li qed jingħataw il-marka li jistħoq ilhom.